Nilqakom magħna hawnhekk għal din il-laqa ta' diskussjoni. Grazzi ħafna lilkom, grazzi ħafna il-membri tal-panel, l-Onorevoli Marlin Farrugia, l-Onorevoli Tonio Fenek, Robert Kutajjar u l-Onorevoli wkoll Silvio Parnis, flimkien ma' Father Joe Gallia Kurmi. Skużi? Oh, da żgur, le. Skużi, lapsus. Anzi, nirringrazzjah mod speċjali, għax l-aħħar wieħed il-bieraħ, ġifieri, li aċċetta fl-aħħar minuta. L-iskop ta' dawn il-laqat tagħna din hija t-tielet waħda huwa prinċipalment li nqajmu kuxjenza fostna l-lajċi. Għaliex minkejja li għaddew 50 sena mill-Konċilju li ta' ħafna importanza il-ħidma tal-lajċi fil-Knisja u fis-soċjetà, imma aħna għadna ħafna drabi nifmu il-ħidma tan-nisrani sempliċement hija l-ħidma li tlajt naqra fuq l-artal li ħortela jqarben forsi għallem xi ftit katekiżmu fil-waqt li l-impenn veru tagħna l-insara li jinsista ħafna fuq il-Konċilju huwa propju hemm barra fis-soċjetà. U naħseb wieħed mill-aktar modi għoljin kif ta' ħidma fis-soċjetà kif in-nisrani jista' jesprimi il-ħidma tiegħu bħala nisrani fis-soċjetà żgur naħseb taqblu miegħi huwa fil-ħajja politika. U għalhekk l-iskop ta' dawn il-laqat biex inqajmu kuxjenza li sem tan-nisrani fil-Knisja mhux biss ġol bini, mhux biss li ninagħlqu kif qed jgħid kontinwament il-Papa bejn l-erba' ħitan ta' sagristija tal-aqdiet tagħna, imma propju li nagħtu is-sem tagħna bħala nsara hemm barra. U t-tema tagħna llum li ħanħalli f'idejja Andrea li jmexxi s-suġġett huwa propju f'din il-linja. Grazzi ħafna lilkom. Grazzi tal-li qajtu l-istedina tagħna, id-diskussjoni tal-lum għandha t-titlu ta' l-isfida tan-nisrani fil-politika u fil-ħajja biex jgħix il-fidi f'kull ħin u f'kull post. Se jkunu qed nirriflettu fuq il-kitba ta' Papa Franġisku, speċjalment fuq l-eżortazzjoni apostolika il-ferħ tal-Vanġelu. Ħanibdew il-diskussjoni l-ewwel billi nisimgħu biċċa silta mill-ftuħ ta' din l-eżortazzjoni apostolika u mbagħad ngħaddu għal kummenti mill-panel. Ħanikwota direttament mill-eżortazzjoni apostolika. Il-ferħ tal-Vanġelu jimla l-qalb u l-ħajja kollha ta' dawk li jiltaqgħu ma' Ġesu. Dawk li jħallu lilu jsalvhom jinħelsu mid-dnub, min-niket, mill-vojt ġewwieni, mill-iżolament. Ma' Ġesu Kristu dejjem jitwielet u jerġa' jitwielet mill-ġdid il-ferħ. Nixtieq li din l-eżortazzjoni tkun stedina lil fidili nsara biex imiddu pass ġdid ta' evanġelizzazzjoni immarkat minn dan il-ferħ u turi toroq għall-mixja tal-Knisja fis-snin li ġejjin. Meta taqraw din il-kitba, x'impressjoni tagħkom għall-kliem il-ferħ tal-Vanġelu, il-kliem jinħelsu mid-dnub, min-niket, mill-vojt ġewwieni, mill-iżolament? Taħsbu li dan huwa kliem astratt, xi letteratura reliġjuża jew huwa kliem li verament ifisser dak li tassew inkiteb? Ħaġa nirringrazzjakom ta' din l-istedina u niskużaw ruħna x'forsi żammejnikom xi ftit. U dik is-silta xkejta li għadek kemm rajt tagħti ħafna lok għal riflessjoni għaliex jispikka minn dik id-tikka żgħira extract il-kunċett ta' selflessness. Selflessness, aħna semmejna l-Ġesu Kristu u kif jista' jkun is-sors ta' ferħ ta' dejjem. U meta tkun fil-ħajja jiena kont ngħid fil-ħajja politika, però naħseb illi kulħadd f'ħajtu jgħaddi minn perjodi ta' formazzjoni fejn mingħajr ma trid tibda taħseb ħafna iktar fil-fond, tibda tifforma opinjoni, tifforma dik li nsejħula rieda bil-Malti, tifforma will, però mbagħad ħin jew ieħor kemm il-ħsieb u kemm ir-rieda irid iwasslek biex tagħmel ġudizzju għal sitwazzjonijiet differenti fil-ħajja tiegħek.
fil-ħajja bħala persuna, fil-kassjar bħala bħala professjonista, però fil-ħajja politika, hemmhekk inti tkun qiegħed tagħmel it-tranzizzjoni bejn il-ħajja privata tiegħek li forsi tinfluwenza lilek għalkemm diffiċli meta toqgħod taħseb issib istanti fil-ħajja fejn id-deċiżjonijiet tiegħek għalkemm ikunu privati jinfluwenzaw lilek biss, għax ħafna drabi xorta jinfluwenzaw il-familja tiegħek, il-qraba tiegħek, il-ġirien tiegħek, il-ħaddiema tiegħek. Però meta tkun fil-politika, meta tiġi biex tasal biex mill-ħsieb, mir-rieda tgħaddi għal ġudizzju għax inti din talab tieħu deċiżjonijiet, hemmhekk iva nemmen illi il-kunċett ta' selflessness li kien personifikat totalment fil-ħajja ta' Ġesu Kristu fil-Vanġelu fil-ħajja tiegħu kollha minn twelidu sa mewtu, jista' jkun dik il-beacon of light, dik il-ħaġa illi lienna minnu kattoliku, politiku kattoliku, tista' turina it-triq biex nieħdu deċiżjonijiet immaterjali kultant kif jistgħu jimpattu ħafna ħajtek. Xirrid ngħid jiena. Kultant minħabba kemm is-saħħa tal-bidliet illi ġabet il-komunikazzjoni intensiva u estensiva illi żviluppat partikolarment dawn l-aħħar 10 snin, rajna bidliet fis-soċjetajiet tagħna, realtajiet illi kieku konna nitkellmu dwarhom meta kienu ħajjitna n-nitt tiegħi, kienu jaħsbuna qed nimmaġinaw xi ħaġa li ma ħadd tasal qatt tal-pajjiż. Imma fil-verità daw ir-realtajiet li kienu immaġinattivi u nagħti eżempju meta jiena kont għadni daqsxejn ta' tifla u qrajt il-ktieb ta' George Orwell 1984. Kont kexkiex ma fl-istess ħin għatfadal llum il-ġurnata dawk l-affarijiet diġà saru passat, dak li kien qed u jiddeskrivi bħala futur saru xi ħaġa ta' kuljum u xi ħaġa ta' passat. U l-istess aħna llum. Imma ngħid għalija jien li l-formazzjoni tiegħi ħatta f'kultura ta' raħal parrokjali illi mingħajr ma trid ikollok ukoll ċertu preġudizzji parti minnek, mhux għax trid, imma l-formazzjoni tiegħek kienet tali illi inti ċertu affarijiet taċċettom u oħrajn ħassiba ħafna diffiċli aktar biex taċċettom u mhux biss minħabba kwistjonijiet morali, imma kwistjonijiet ta' kif għalik inti f'moħħok tifhem in-normalità tal-ħajja, kif għandha tkun, ir-realtà tal-ħajja tiegħek. Imma meta tiġi tintalab biex inti tagħmel ġudizzju, anke jekk tkun taf li ħajkollok l-ikbar onslot minn ta' madwarek, mid-dinja ta' madwarek u minn kultant minn tal-familja, kultant mill-ħbieb, mis-soċjetà ġenerali. Again, narġa' we fall back on that concept of selflessness li tant iddeskriva mingħajr ma semmija f'dak l-extract. Fejn inti tajt isma' jiena irrid nieħu deċiżjoni for the better or for the bigger or for the wider good u mhux għal dak li forsi jiena x'il-formazzjoni tiegħi kienet tagħlaqli il-viżjoni tiegħi f'dak il-libiti, kważi il-kuxjenza qed tindikali biex nagħmel biex naqbad dik it-triq. Irridu nħarsu the wider good li wkoll jirrifletti l-bżonnijiet tar-realtà tal-lum. Minix qed ngħid illi għax ikun hemm ċertu realtajiet li jistgħu jitolbu deċiżjonijiet li jmorru kontra it-twemmin bażiku tagħna aħna ħanaslu hemmhekk, altru li le. Però jiena naħseb li jekk inżommu dik is-selflessness u l-ħajja ta' Ġesu Kristu bħala il-linja li rridu nieħdu aħna. U anka frażi wkoll bażika li jiena il-ħin kollu nipprova nżomm f'moħħi anke fil-ħajja tiegħi ta' kuljum, ħobb lil lajrek bħalek innifsek, naħseb hemmhekk nistgħu ikonna it-triq infassla biex meta niġu biex ngħaddu mill-ħsieb għar-rieda għall-ġudizzju nagħmlu nieħdu deċiżjonijiet li jkunu jirriflettu dak illi overall b'ħafna impenn mhux ġast tieħu deċiżjoni u titlaq id-deċiżjoni hemm għax deċiżjoni tittieħed ma mbagħad tiġi implementata b'tali mod li tirrifletti l-bżonn vera tas-soċjetà. Imma naħseb illi jekk aħna nżommu dik quddiem għajnejna naħseb li l-reliġjon tagħna mhux biss hija l-gwida, imma hija l-mod kif aħna rridu naslu biex nieħdu id-deċiżjonijiet illi overall in the long run ikunu l-aħjar
f'dak li huwa bżonn għal dak li huwa il-bżonn tal-pubbliku, tan-nies, tal-poplu in ġenerali. Irrid ngħid li hija domanda diffiċli ħafna. Għaliex l-ewwel hija domanda li ma naħsibx irid jagħmilha lilu nnifsu l-politiku biss imma l-kull nisrani. Għaliex naħseb titkellem dwar il-fatt li llum għandna ħafna nies li għandhom it-tikketta fuq it-t-shirt li jgħid I am Christian, jien nisrani. Imma realtà naħseb il-Papa fl-introduzzjoni tiegħu meta qed jitkellem fuq dik is-silta mhux qed jitkellem dwar setta regoli, imma qed jitkellem dwar relazzjoni li tikollok malla u l-atteġġjament imbagħad li inti jkollok lejn il-ħajja. Li huwa ftit differenti ħafna milli li titkellem li hemm set regoli, set prinċipji, set dan u kif se tapplikhom. Jiena meta nagħmel id-domanda lili nnifsi dejjem ngħid jien l-ewwel m'iniex politiku, l-ewwel nisrani. Issa di fil-Parlament tal-lum u fis-soċjetà tal-lum hija da'wa. Tajjeb, għax in-nies jgħidulek hemm barra illi donnu illum sirna malli tirfes l-għadba tal-Parlament tittinsa fiex temmen u li jint nisrani. U japplika biss dak illi il-sentiment popolari jgħid li illum sar tajjeb. U din fl-opinjoni tiegħi għan-nisrani tpoġġi sfida kbira. Tpoġġi sfida kbira għaliex għandu qudiemu żewġ għażliet, jew li jsir irrelevanti. Jew li ħafna drabi jidher li qed imur kontra l-kurrent. Meta politikalment mhux konvenjenti li tmur kontra l-kurrent. Jiġifieri naħseb is-sejħa tan-nisrani llum fil-politika hija jien almenu f'pajjiżna minħabba anki it-trasformazzjonijiet kbar li qed naraw is-soċjetà Maltija qed tidħol fihom hija sfida kbira. Ġifieri allura n-nisrani fil-politika huwa żmien li jitlaq għax issa hemm postu. Aw naqbel ftit manki is-sentiment li esprimiet Marlene illi fl-aħħar mill-aħħar is-soċjetà sa tagħmel għażliet u sa tieħu triq. Int li tista' tagħmel il-politiku fir-rwol tiegħek u li tipprova tgħin illi s-soċjetà tagħżel dak li int taħseb fil-kuxjenza tiegħek jista' jkun aħjar minn dik l-għażla. Fil-politika ma tgħaddix dejjem tiegħek. X'ir-realtà il-politika hija demokrazija. Ġifieri jittieħed vot fil-Parlament jew isir referendum u l-poplu jagħżel stax imbagħad issabbat saqajk u tgħid issa jien m'għaddiċ tiegħi, speċi issa. Irridu narfu li qed ngħixu f'soċjetà demokratika illi d-demokrazija għandha valur ukoll. Bħalma għandhom id-drittijiet ta' ħafna nies, l-aspirazzjonijiet tagħhom, però ma jonqos il-fatt illi jekk vera tifhem x'inhi r-relazzjoni ma' Alla u allura x'inhi l-fidi nisranija, ngħid il-fidi nisranija mhux setta regoli, imma messaġġ ta' Alla li ħalaqna x'jemmel ju l-aħjar għalina. Issa jekk irridu nisimgħux jew le dik affarina. Alla ma jidħolx u jimponi ruħu fihna ma jibqa' jgħidilna x'inhi il-verità. Però anki hawn li titkellem fuq il-verità jgħidulek qed tiġġudika. Tajjeb, jiġifieri malli inti tipprova titkellem b'xi mod illi jimplika illi xi ħaġa hija it-tajjeb, allura int awtomatikament f'soċjetà demokratika fejn kulħadd għandu dritt li jemmen u li jaħseb li jritu. Għax inti allura mhux qed taqbel ma' dik l-opinjoni qed tiġġudikah. Però ir-realtà meta jqumu jitkellem in-nisrani hemmhekk il-ġudizzju fuqu ma jimpurtax, isir irid għaxaru każ qed jitkellem bil-mod kif qed jitkellem irridu nagħmlu separazzjoni bejn l-Istat u l-Knisja. Naħseb argument se nitlu fih iktar tard f'dan id-dibattitu. Jiġifieri bħal donnu li n-nisrani għal-valuri u l-prinċipju tiegħu illum mhux aċċettabbli waqt li huwa aċċettabbli għal kulħadd ieħor li jgħid il-valur u l-prinċipju tiegħu. Naħseb illi n-nisrani jrid jibqa' konvint mill-valur u l-prinċipju tiegħu, tgħid li dan jista' jfisser li mhux dejjem ikun għal min eleġġih konvenjenti, jista' jkun li le, jista' jkun hemm nies jgħidu għal Tonio Fenek ma nivvotarux għax jemmen mis f'dak li jemmen. Realtà jiena meta noħroġ għall-elezzjoni qatt ma ngħidilhom hemm xi ħaġa differenti, jafu jien x'nemmen fih. U fl-aħħar mill-aħħar jekk jien ġejt elett minn dawk in-nies illi jafu jien x'nemmen fih, allura naħseb fil-Parlament għandi d-dover ukoll li nitkellem fuq dak li nemmen, għax jien qed nirrappreżenta dawk in-nies illi
batuni fil-Parlament. U mhux sempliċement l-opinjoni ta' hemm barra ta' x'tista' tkun għax fl-aħħar mill-aħħar naħseb illum huwa żmien fejn il-politiku nħafna iktar ċar fuq il-valuri tiegħu mhux jaħseb. Grazzina wkoll nilqgħod ma' sħabi nselmilkom, sinjuri preżenti hawnhekk u grazzi wkoll tal-istedina. Ovvjament mhux se nidħol daqstant fil-valuri għaliex naf li aktar tard ukoll se nkun qiegħed immiss anka dan il-ħsieb fejn jitlu l-valuri anka l-politiku kif għandu jħares lejn il-valuri li ovvjament suppost li jaspirawna fil-ħidma tagħna mhux biss il-politiċi però aħna lkoll preżenti hawnhekk. Però rrid ukoll nieħu spunt ukoll anka nitkellmu dwar il-Vanġelu. Vanġelu illi għadda kemm għadda żmien minn fuqu nemmen illi għadu wkoll relevanti anka għal ħajja tal-lum. Il-kwistjoni kollha naħseb il-punt ta' tluq jibqa' dejjem ukoll il-fidi, illi kultant forsi hemm barra biex inkunu ftit iktar cool ħanuża kelma illi kultant tintuża wkoll fost iż-żgħażagħ u anke fid-dinja tal-lum forsi niddejqu illi anke nesprimu dak li verament nemmnu fih għax forsi jkun hemm min iber ilna jew forsi jitkerħilna jew saħansitra wkoll jasal biex laqegħdin bejn il-politiċi hawnhekk ukoll jonqos milli jivvutanna. Però naħseb ukoll illi wieħed irrid ukoll unieħu spunt talba partikolari illi nimmaġina li kollha ngħiduha xi darba jew oħra anke matul il-ġurnata hija t-talba tal-missierna. U naħseb illi anke hemmhekk biss wieħed ukoll jista' jifhem kemm verament il-Vanġelu biex nieħu spunt żgħir kemm verament il-Vanġelu huwa wkoll rilevanti. Naħseb illi l-bniedem minkejja l-kumditajiet, minkejja l-lussu illi nistgħu ngħixu fih, però lkoll kemm aħna naħseb ngħaddu minn mumenti ta' niket kif ukoll anke hawn din il-kwotazzjoni il-ferħ tal-Vanġelu il-kliem jinħelsu mid-dnub minn niket mill-vojt ġewwieni u anke mill-iżolament. U naħseb illi din hija r-realtà. Ġifieri il-fatt illi aħna nippruvaw naħarbu minnha tkun kemm tkun tgħix f'ħajja tal-lussu, tkun politiku komdu jew le, naħseb illi fil-verità mis-sema l-isfel kulħadd jgħaddi minn dawn il-momenti u anke min jipprova li jiskarta naħseb illi l-kol kemm aħna politiċi u maħniex f'mument ta' diffikultà naħseb illi wkoll dejjem ħarsitna id-dur lejn Sidna Ġesu Kristu illi wkoll anke meta niġu f'mument diffiċli għalaqas jiena ngħid hekk ukoll naħseb illi nħarsu f'dak is-sens ukoll. Però tajjeb illi wkoll nagħmel tixbieħa jekk tippermettuli eżis sinjuri bejn il-politika u anke l-evanġelizzazzjoni fejn naħseb illi il-ġustizzja u l-ġid komuni huma żewġ virtujiet ngħid jien illi huma wkoll komuni. U naħseb illi nemmen sinċerament illi kull politiku għandu jħares lejn il-ġid komuni u mhux lejn jaqbel lil dak l-individwu illi forsi minħabba raġunijiet ovvji tagħna l-politiċi aħna wkoll ikun jaqbel lil l-bieraħ ngħidlu mod però anke meta naf li dak li qed inwedu huwa diffiċli jew jista' jkun ta' detriment tal ħadd ieħor. Naħseb illi jien biex nieħu l-eżempju tiegħi jiena minix qed fil-politika għal dak l-iskop u naħseb illi fil-verità jiena dejjem tallimt li politika qed hemmhekk biex tkun ta' servizz u biex tkun ukoll tħares l-interess tal-ġid komuni. Naħseb illi nieqaf hawnhekk ukoll battuta żgħira waħda biss illi biex nagħti ċans ukoll lill-ħabib kollega tiegħi l-Onorevoli Parnis jagħmel l-intervent tiegħu. Jiena tallimt fil-politika għalkemm jiena għadni ġdid biex ngħidlek sa ċertu punt fil-Parlament inni involut fil-politika, però bejn dawn l-onorevoli kollegi ħbib tiegħi jiena li żar wieħed fosthom ukoll u l-aħħar wieħed li dħal fil-Parlament. Però jiena dejjem tallimt anke mill-esperjenza tiegħi ta' 5 snin sindku tal-Mellieħa u kont ukoll għal 3 snin oħra sindku, viċi sindku fil-Mellieħa, jiena dejjem żammejt ħsieb wieħed. Jiena ma nipprovax nilab jiena xi qaddis iktar mill-Papa, assolutament jiena bniedem għandi nuqqasijiet tiegħi, però dejjem emmint li fil-politika apparti li qed ta' servizz għandek ukoll tagħmel il-ġid. Għaliex bil-ġid dejjem emmint li gawdi kulħadd. Kemm dawk li jaqblu miegħek, kemm dawk li ma jaqblux miegħek. Sindku jiġi u jmur, politiku jiġi u jmur, però il-ġid jibqa' hemmhekk jitgawda minn kulħadd. U naħseb li anke l-ħsara li wieħed jagħmel. Għal-mument forsi jista' jkun illi f'xi minn daqqiet dak li jkun qed jagħmel jista' jkun jidher illi qed jittrionfa jew ikun qed jaqla ċabċib, però naħseb illi deep down il-politiku nemmen illi għandu jżomm dak quddiem għajnejh fl-aħħar mill-aħħar nagħlaq bija u nirrepetija bil-ġid bib tiegħi igawdi kulħadd. Politiku jiġi u jmur, però dak li tħalli wara jibqa' jiftakru n-nies. Grazzi.
nirringrazzjakom kollha li ġejtu hawnhekk. Nuħu pjaċir blaqat bħal daw u nuri kemm f'dan il-pajjiż tagħna tfadal nies tal-valuri u l-iktar ħaġa importanti fil-valuri. Jiena fil-politika dejjem nemmen the golden rule. Dak li tixtieq lilek xtiequ l-ħadd ieħor, dak li ma tixtieqx lilek tixtiequx lil ħadd ieħor. Kull meta jiġi xi ħadd qudiemi jien l-uffiċċju jiġu ħafna nies u issa qegħdin fil-gvern jiġu iktar. Però insomma nuħu pjaċir nipprova nagħti dak li nista'. Meta jiġi xi ħadd qudiemi dejjem inżomm dak il-prinċipju ngħid kieku jien kont flok dik il-persuna li qed hemmhekk. Ġifieri jien qiegħed wara l-bank u dak ħadd ieħor kieku jien qiegħed hemm x'nixtieq għalija. U naħseb dak huwa l-aktar ħaġa li tista' fil-ħajja tiegħek tkun kuntent b'dak li tagħmel. Aħna xi kultant nieħdu ħafna mill-idejat ta' wieħed lil ieħor, però naħseb jew ħadieli jew ħanoħodilu jiena dak li qal Sieħ Bitonju. Għaliex jiena dejjem ngħid qabel jiena missier, qabel jiena politiku, jiena nisrani. U xi kultant forsi ħansemmija imma xi kultant forsi tgħid imma jien in-nies ngħidhom jiena nisrani, ġifieri l-prinċipju tiegħu huma nsar issa jiena dħalt bdejt il-ħajja tal-politika tiegħi meta kelli 27 sena kont ħriġt minn soċjetà l-mużew. U dawk il-prinċipji baqgħu hemmhekk. Imma tgħidli inti b'dal prinċipji kollha kif kont fil-Parlament ivvotajt għad-divorzju. Dak kien konflitt qiebes fil-ħajja tiegħi. Jiena illum hemm il-liġi tad-divorzju, ma jiena bħala nisrani jista' jkun hemm il-liġijiet kollha li jmorru kontra dak li trid il-Knisja. Qegħdin hemmhekk nisrani biex juri li huwa nisrani, qegħdin hemmhekk imma ma nużahomx. Għaliex jiena bħala politiku, din ħobb infhem għaliex nixtieq li f'dal pajjiż tal nibdew niftehmu, jiena bħala jiena u Marlin kemm tkellimna dwar dan, jiena bħala politiku, jiena politiku ta' kulħadd, tan-nisrani, ta' min ma jemminx, tal-ateu, jien ta' kulħadd, jien politiku ta' kulħadd, jiena rrid nirrappreżenta lil kulħadd. Imma jekk mbagħad daħlu dawn il-liġijiet, jiena jista' jidħol kull liġi li trid f'dan il-pajjiż, però jien bħala nisrani qed hemmhekk, jekk jiena nisrani, jiena m'iniex se nuża jekk il-prinċipji tiegħi huma daw, u naħseb naħseb imbagħad jibdew jispiċċaw kollha dal ħafna batti bekki u dal ħafna ta' bejnietna. Jista' jidħlu l-liġijiet kollha f'dan il-pajjiż tagħna. Imma jien bħala nisrani jiena ma nużahomx. Jiena ma nużahomx. U dana qiegħed nipprova ngħidu ħalli nippruvaw nifhmu, ġifieri, u jiena nemmen li anke f'dawn naħseb għandna iktar membri parlamentari kulħadd jista' iwassal il-messaġġ tiegħu, imma rridu nwasslu dan il-messaġġ tagħna fost in-nies. Jiena min jaf kemm jiġu nies, jiena l-ewwel ħaġa li jiġu ħafna nies għandi bi problemi soċjali, bi sfidi soċjali. L-ewwel ħaġa li jiġu meta jkollok dal-problemi fil-familja, l-ewwel ħaġa li ġejlek isma' sibli avukat biex nissepara. L-ewwel ħaġa li ngħidlu qabel insibu avukat. Għax ma insibu medjatur u naraw nistgħux iż-żwieġ jiġi rranġat. Jiena ngħid tal-inqas f'ħajti jekk f'politiku m'għamil xejn, imma jekk ġew mitruħ kemini fil-ħajja tal-politika biex jisseparaw, irnexxieli 10 minnhom inressaqhom biex jirranġaw. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-politiku, x'inhu l-politiku? Huwa li tagħmel servizz. Politiku qiegħed hemm biex iservi, issa kemm jajruna u aħna bejnietna forsi nirribattu. Però jiena niġġieled l-argument bejnietna ma niġġielitx dak li huwa personali. U ħafna nies wara li jmutu joqogħdu jiġbrulhom għal daw id-dinja monumenti. Jekk inti tittamel il-monument tiegħek, meta tittamlu l-monument tiegħek? Tagħmlu issa f'ħajtek, jiena in-nies issa jridu tagħmel 4 ijiem joqogħdu ħafna biki u ħafna teatrini u dar ħafna x'ismu tgħaddi ħarsu politiċi kbar. Ħarsu politiċi kbar. Konna mietu, ħadmu,
nistgħu ngħidu Mintoff kien politiku kbir, miet spiċċa, illum għadhom, hawnhekk għadu ħaj u jgħix fostna. Birkirkara, kellna Fenek Adami, illum spiċċa mill-politika għadu popolari daqskemm kien Alfred għax in-nies sakemm tkun dak iż-żmien inti qiegħed tmexxu qiegħed tagħtu qiegħed tagħmel il-policies. Kif tispiċċa, kif inti ma tibqax fil-ħajja pubblika, inti ma tibqax daqstant popolari. Allura x'inhu l-argument tiegħek? Imma meta mbagħad tgħid isma' min jaf kemm meta kont bil-ġuħ jew kelli problema kemm enni dak il-politiku Mintoff, Alfred Sant, Edi Fenek Adami, daw in-nies kollha li jagħmlu ħoss. Ġifri, x'irid qed nipprova ngħid mingħajr ma nrid iweġġa' lil ħadd imma nixtieq inwasslu ċar dal-messaġġ. Aħna bħala politiċi, aħna l-koll bħala politiċi, irridu nkunu hemmhekk biex il-monumenti tagħna ta' ħajjitna nagħmluhom issa. Meta ntemmu fil-ħajja tal-politika, dak spiċċaw mar. U mhux biss il-politiku, imma kull individwu ieħor. Jiena politiku, inti l-ħaddiem, inti l-mara tad-dar, inti t-tabib, inti l-volontira, inti li qed taħdem ġifieri il-monumenti tagħna rridu nagħmluhom f'ħajjitna. U jiena naħseb illi fl-aħħar mill-aħħar kull persuna jgħaddi minn żmien ta' ribellazzjoni f'ħajtu, imma il-bniedem ikun irid dak iskiet f'ħajtu li jfittex l-Alla. Jiena ħantem biha meta jiġu ħafna nies b'ħafna problemi, jiġu ħaniprofa ngħinkom. Imma jekk imbagħad verament trid issolvi l-problema tiegħek, mur quddiem Alla u Alla jsolvilek il-problemi. Jien ma nistax insolvilek problemi, imma ipprova fil-ħajja tiegħek. U din għajda għalina l-kull politiku li qiegħed hawnhekk ara kemm naħdmu nibdew għaddejjin, nibdew door to door, nibdew b'diskussjonijiet fil-Parlament. Naqra ħin m'hemmx għalfejn jaraw kien nies imma naqra ħin fil-kwiet fis-solitudni kieku tkun taf kemm isservik fil-ħajja tiegħek. Nirringrazzjakom. Fil-fatt nibda minn dan l-aħħar punt għaliex kieku kelli ngħid din is-sentenza l-politika għalkemm spiss kritikata hi vokazzjoni mill-aktar għolja. Hi waħda mix-xejriet l-aktar prezzjużi ta' mħabba għat-tfittix tal-ġid komuni. Dina jgħidha il-Papa Franġisku f'din l-eżortazzjoni apostolika Evangelii Gaudium. Qed juri apprezzament għal dawk li jidħlu fil-politika b'sens ta' servizz u ta' qadi u qed jgħid vokazzjoni mill-aktar għolja. Imbagħad post minnhom f'din is-silta iktar l-isfel jgħid u għax ma jduru ġantalla biex idawalhom fil-pjanijiet tagħhom. U dak il-punt li għadu kif issemma naħseb nitlaq minn hawn kemm hu importanti. Din ir-relazzjoni ma' Alla li totta l-kull nisrani u nisranija u għalhekk anki għal min hu involut fil-politika illi huwa hu li jrid jgħin biex idawwal il-ħajja tagħna u l-ħidma tagħna. Għalhekk il-Papa jgħid fil-bidu u dina kien qal anke il-Papa Benedittu li fil-bidu ta' ħajja nisranija m'hemmx fil-bidu deċiżjoni l-ewwel etika, jiġifieri għamel hekk tagħmel x'hekk, imma fil-bidu hemm din ir-relazzjoni ma' Alla kif issemma, ir-relazzjoni ma' Alla li mbagħad iddawlek dak li għandek tagħmel u dak li m'għandekx tagħmel. Ma fil-bidu hemm din ir-relazzjoni ma' Alla naħseb din hija importanti ħafna. U din tot kif intqal mhux għal minnu involut fil-politika biss, għal kull nisran u nisranija, imma wkoll għal minnu involut fil-politika. Li naturalment mbagħad irid anki jerfa' ċerta responsabiltajiet. Konna ċans naħseb illi nitkellmu aktar il-qoddim, il-Papa jidħol iktar direttament mbagħad fuq deċiżjonijiet ta' politiku jew nies involuti fil-politika, imma irid jerfa' ċerti responsabiltajiet. Jiġifieri, pereżempju, fil-leġiżlazzjoni huwa jien li ngħid hemm liġi ħażina u ma nużajx, mhuwiex il-politiku illi jrid jara jdaħħal jew le. Ġifieri huwa jien li m'iniex fil-Parlament.
li ngħid isma' hemm liġi jew liġi dika m'għandix nużax mhix taqbel ma' twemmin tiegħi. Mhix l-istess bħal min qed jintroduċi din il-ħaġa, ġifieri hija huwa argument differenti wkoll. U għalhekk naħseb hemm bżonn ħafna ta' sosten ta' appoġġ jiena tlaqt minn dal-punt pożittiv ta' min hu involut fil-politika li jrid l-ewwel nett wieħed japprezza ħafna is-servizz li jagħti. Wieħed irid anki juri appoġġ u sosten għad-diffikultajiet li l-politiċi jkollhom u fl-istess waqt tajjeb li jkunu diskussi anki l-momenti anki ta' responsabiltajiet partikolari li jidħlu għalihom speċjalment meta jażlu fil-leġiżlazzjoni, per eżempju, f'deċiżjoni oħra eżekuttivi. Naħseb huwa b'dal mod illi aħna nistgħu tassew anki naraw kemm huwa ta' valur anki dal-klim tal-Papa illi f'din l-eżortazzjoni apostolika jmiss tant affarijiet imma l-enfasi tiegħu fuq il-ferħ tal-Vanġelu li anki jekk jgħid min hu imtaqqal minn vojt ġewwieni, mill-iżolament, minn niket. Hemm messaġġ importanti b'xara tajba u l-ferħ ta' Kristu jimlena biex nistgħu ngħaddu anki lill-oħrajn. B'dan il-kliem hekk li smajna qisu donnu li l-nisrani fil-politika m'għandux jagħmel għażliet politiċi skont dak li jemmen. Dan il-kliem donnu japplika biss għal min hu nisrani u donnu ma japplikax għal persuni ta' ħsieb ideoloġiku differenti jew ħsieb liberali. Ma taħsbux li anki f'pajjiżna dawk li nsara fil-politika qed ikunu taħt pressjoni biex donnom iħallu l-fidi tagħhom fuq l-adba tal-Parlament u s-soċjetà? U s-soċjetà donna qed tistenna li dawk jifqu jemnu għal ftit ħin sakemm jittieħdu d-deċiżjonijiet biex imbagħad jerġgħu jkomplu jemnu meta jkunu l-barra mill-Parlament? Taħsbu li din hija inġustizzja magħkom bħala politiċi jew taqblu li dan huwa mistenni minnkom, mis-soċjetà u mill-votanti tagħkom? Wara li l-kelliema jirrispondu l-mistoqsijiet, imbagħad ikollna mistoqsija oħra u mbagħad ikollna anki ħin għall-udjenza biex jgħaddu l-kummenti tagħhom. Issa qabel ma għaddu għat-tweġiba ta' din il-mistoqsija, għandna silt oħra mill-esortazzjoni apostolika tal-Papa. Ħadd ma jista' jistenna minna li nillimitaw ir-reliġjon għall-intimità sigrita ta' bejn il-persuni mingħajr ebda influenza fuq il-ħajja soċjali u nazzjonali. Mingħajr ma nagħtu każ tas-saħħa tal-istituzzjonijiet tas-soċjetà ċivili, mingħajr ma nesprimu ruħna fuq il-ġrajiet li jinteressaw iċ-ċittadini. Fidi awtentika li qatt ma tfittex il-kumdità jew hi individwalistika. Timplika dejjem xewqa profonda li nbidlu d-dinja, li nittrażmettu l-valuri, li nħallu xi ħaġa aħjar warajna fid-dinja. Hekk issa nistgħu nerġgħu ngħaddu għall-kummenti mill-panel. Fil-fatt, l-ikbar sfida, u ħanerġa' insemmi dik il-kelma li bdejt biha. Is-selflessness għaliex għax inti il-politiku f'Malta, anke f'pajjiżi oħra, ma f'Malta forsi għax aħna soċjetà ċkejkna u komunità relattivament ċkejkna. Hemm ċertu mold, hemm ċertu forma li l-politiku f'Malta mistenni illi jimxi magħha. U kif ikollok politiku illi juri li mhux sa jimxi ma' dik il-format aċċettat, speċjalment li tkun politiku mara. Hemmhekk tibda tħoss pressjoni enormi, mhux biss minn ta' madwarek, imma anke mis-soċjetà in ġenerali illi tkun riflektri ħafna, siba diffiċli ħafna biex taċċetta mod ieħor kif issir il-politika. Jiena mhux ħammur għal deċiżjonijiet biss kbar ta' portata nazzjonali u mhux nazzjonali biss għax hekk inti jkollok deċiżjoni dwar the basic human right, dwar id-dritt li tgħix, dwar l-abort, ovvja, illi anka jekk inti m'intix kattoliku u nisrani, nifhem li jekk inti politiku u l-antijak huwa li ġiblu manenta l-qoddim, ma tistax tmur tivvota favur l-abort, u mbagħad tajt inti
illi inti qiegħed hemm xi ġiblu man tal-qudiem għax hekk bniedem ma tieħx ċans li jgħix, the very basic thing, mela inti diġà l-oġġettiv li inti qed tgħid li qiegħed isservi għalih mhuwiex hemm. Diġà qrittu. Però immorru għal mod ta' kif issir il-politika f'dan il-pajjiż. Anke li jkollok persuna f'tim politiku illi tirreaġixxi għal mod kif il-politika tibda tissarraf u tibda tiġbed l-attenzjoni minn ġewwa, u mbagħad tibda tiġbed l-attenzjoni fuq barra, dik tqajjem reazzjoni kbira ħafna. Mhux faċli. Però jiena nħoss illi xi darba x'imkien, apparti milli wieħed jibdija wiċċ in wiċċ meta bniedem jiġu quddiemek, jgħidlek jiena rrid-ġob watchman fawissu bejn satej u 3 ta' wara nofsinhar. U birżebbuġa x'hemm noqgħod. Dal-bniedem aħna fid-dover illi inti tiftaħlu għajnejh turih illi inti għal xogħol illi tkun ħad titħallas għalih tittati x-xogħol illi għandek id-doveri lejn familja tiegħek, lejn is-soċjetà ta' madwarek, lejn pajjiżek, mela inti qed titkellem wiċċ in wiċċ, qed tipprova tbiddel individwu wieħed, qed insemmi każ estrem, imma affarijiet illi huma relativament komuni. Però meta tipprova tbiddel bi kliemek, bil-behavior tiegħek, il-mod kif issir il-politika, mela aħna nistgħu nieħdu case in point, għadda kemm kellna elezzjoni ġenerali ftit aktar minn sena ilu, fejn kien hemm gvern illi beda tajjeb ħafna imma bħalma jiġri ma' żmien kif qal tajjeb Silvio l-affarijiet ħafna drabi jiddegradaw u jsiru dekatenti matul iż-żmien u jkun hemm bżonn il-bidla u l-poplu jkun ivvota biex issir dik il-bidla u jibdew isiru ħafna wedi illi huma realizzabbli, konvinti, però tibda tara illi jekk wieħed mhux joqgħod attent, jekk mhux ħan inwaqfu ċertu atteġġament minn kmieni, jista' jagħti l-każ li n-nies ħan ittradulhom dik il-fidi, dik it-trust illi jkunu urew. U għax isir hekk, inti tkun qiegħed tagħti l-ikbar daqqa ta' ħarta lil-mod kif il-politiku jiġi imħares min-nies u allura daqqa ta' ħarta lejn l-awtorità illi hija xi ħaġa serja ħafna. Speċjalment l-eżempju li jkun qed jingħata lill-ġenerazzjonijiet ta' żgħażagħ li jkunu qegħdin isegwuna. U allura, jekk aħna rridu nimxu b'dik is-selflessness li nħoss li min isegwi l-ħajja ta' Ġesu Kristu hija naħseb jiena l-ħajja li tħares minn fejn tħares leha hija l-ikbar eżempju fejn inti tittinsa lilek innifsek, inti hija ta' servizz tittinsa lilek innifsek bħalma min ikun om jew min ikun professjonist vokazzjonali. Tittinsa lilek innifsek. Allora biex inti iżomm dak li inti tħoss li huwa sewwa, biex inti twassal il-politika fejn inti tixtieq li tara, trid timxi ma' dik is-selflessness u dik is-saħħa ma ġibiex min-nies. Dik is-saħħa ma ġibiex min-nies. Dik is-saħħa ġibha minn xi ħaġa ħafna ogħla. U ġibha mill-fidi. Ma jkollokx il-fidi. Impossibbli. Nemmen illi jekk aħna l-ispiritwalità jew il-formazzjoni li nkunu ħadna matul ħajjitna bit-tajjeb u l-ħażin tagħha xi ħajja tpoġġik f'sitwazzjonijiet fejn ċerti deċiżjonijiet għal min ma jkunx jaf sewwa x'qed jiġri jgħidu jiġġudikawk u għandhom kull dritt jiġġudikawk. Imma il-ħajja tpoġġik f'pożizzjonijiet fejn jkollok again you apply is-selflessness u għal ħaddieħor inti tittieħu ċertu deċiżjonijiet li forsi fuqek ikunu jagħtu impressjoni li ħaddhom taqla dwarhom ħajtek kollha biex ma ngħidx wara ħajtek ukoll, ma ħajtek kollha. Però jekk inti tkun temmen illi dak li inti qiegħed tagħmel in the long run ħajkun aktar taġid għall-inqas għal dawk li inti bħajtek qed tinfluwenza il-ħajja tagħhom. Naħseb li no matter what, inti trid taħseb, tiddeċiedi u tieħu d-deċiżjonijiet. U tkun lest illi jekk ikun hemm onslot la inti
temmen f'dak li qed tagħmel wara li tkun ħsibt u wiżint sewwa, nemmen illi xi darba għad inwaslu anke biex aħna il-mod kif issir il-politika f'Malta timmatura ferm u ferm aktar. Silvio semma l-ixu tad-divorzju. U jina għadni sissa kull meta mmur fuq ir-rejdu lex inti kont kontra d-divorzju. Għallhom le jina għadni kontra d-divorzju, jina kattolika, jina kontra illi bniedem juża il-liġi tad-divorzju. Jina personali jien mużajtix jien imma xi ħadd la teżisti jista' jużaw kontrik. Qed tifhimni għax il-liġi qed hemmhekk. Imma jekk il-poplu għażel li ikollu dik l-għażla, bħala persuna pubblika issa jiena, ma nistax bid-demokrazija li fil-pajjiż nivvota kontra dik il-liġi li tirregola mod ta' ħajja. Ara kieku kienet liġi issa bl-istess argument ngħidu ma issa nagħmlu referendum, sentejn oħra 3 u jindaħlu l-abbort. Għax ħafna nies forsi ġew huma jew ma jivvotawx u jgħaddi, jew jivvotaw waħda minnhom. Dik ħaġa kompletament differenti. L-abort huwa til. It is out of the question. Jistgħu jagħmlu aħna nistgħu nagħmlu referendum favur is-serq. Jekk inti qed tisraq hija xi ħaġa li inti ħadd tagħmel id-deni lil dak li jkun, la, mhix ħaġa li aħna nkunu nistgħu bħala leġislaturi naċċettawha, però jekk hemm mod ta' ħajja issa, jekk hemm nies li ma jemmnux fi żwieġ kif inhu aħna u ħajaffettwa lilhom għalkemm il-kunċett ta' jaffettwa lilhom nistgħu nagħmlu xi għaxar dibattiti għax mhix xi ħaġa li taffettwa lilhom biss, però huwa limitat, hemmhekk il-politiku sfortunatament ikollu jieħu d-deċiżjonijiet li jkollu jieħu. Huma deċiżjonijiet illi huma diffiċli u kif qal tajjeb Tonio, the best thing you can do wara huwa illi inti tgħin biex kemm jista' jkun in-nies ta' madwarek ma jaslux li jkollhom bżonn jużaw dik il-liġi u jekk jaslu biex ikollhom bżonn li jieħdu dak l-istat, ikollhom is-sapport kollu biex kemm huma kemm uliedhom kemm il-familji tagħhom ibatu l-inqas. Però again, huwa meta jkun hemm dak it-tip ta' deċiżjoni x'wieħed jaħseb u x'wieħed irrifletti huwa żmien tqattih intern sakemm inti taċċetta li for the public good, for the common good, inti jkollok sfortunatament ġili jkun hemm okkażjonijiet fejn no matter what you say, no matter what you do, id-deċiżjoni aħħarija tkun dik illi semmejna. Dejk Tony. Thank you. Ħanibda b'kumment żgħir. Naħseb l ħaġa li rridu nirrealizzaw li aħna bħala ansara msejħin ikunu fil-minoranza mhux fil-maġġoranza. Però di għal Malta tinstema' stramba għax aħna tlajna f'soċjetà fejn meta konna tfal aħna kulħadd kien imur il-Knisja. Illum ngħidu 60-70% imur qudies il-ħadd, imma xorta tanna ħafna nies jgħidu li jemmnu, mhux neċessarjament imorru l-qudies il-ħadd. Imma għadna soċjetà li taħseb li l-maġġoranza tan-nies huma nsara. U dar per-konsegwenza mela kollox irid ikun kif iridu l-insara. Meta realtà l-Vanġelu jitkellem fuq il-fatt li aħna suppost niċċa ta' daw żgħira fid-dlam. Għax il-maġġoranza huwa dlam madwarna, sa mhux qed ngħid in-nies kollu maħżiena ta' imma qed nibgħat il-messaġġ li Kristu meta jitkellem fuq in-nisrani, jitkellem fuq in-nisrani li jgħix f'soċjetà li hu ma jkunx li qed jiddetermina x'qed jiġri f'dik is-soċjetà neċessarjament, imma li huwa l-minoranza f'dik is-soċjetà. U forsi dawn l-issues huma mqanqlin daqshekk fid-dibattitu tagħna, għax f'dibattiti f'parlamenti oħrajn madwarna fl-Ewropa u fid-dinja l-evoluzzjoni li sfortunatament is-soċjetajiet m'għadhomx insara ma saru iktar lajċi u jew sekulari ngħidu iktar il-kelma sekulari u li in-notion tal-Alla huwa aktar xi ħaġa personali ta' f'xiex irrid nemmen jien etika, valuri u dat tip ta' affarijiet. Ara dawn l-issues mhumiex daqshekk sensittivi daqskemm aħna hawnhekk f'dan il-pajjiż. U allura aħna ninqabdu qisna f'din ir-realtà illi għandna element ta' soċjetà illi għamlet għażla li ma tix tkun nisranija li fl-aħħar mill-aħħar bħala ansara ma nistax nimponu, ġifieri aħna maħniex il-Musulmani u kważi ngħidlek
nħaġrek jekk inti ma tibqax fir-reliġjon tagħna, ġifieri nirrispettaw li hemm element ta' drittijiet u hemm element ta' libertajiet. Però ma jnaqqas il-fatt illi n-nisrani mhux jimponi u għawrdu noqdu attenti, ġivina, ħan nitkellem jien fuq il-kwistjoni jien kif ħatta da' divorzju, tajjeb. Jien kont kontra d-divorzju, tkellimt kontra d-divorzju. Ġejt Majja għax tkellimt ukoll kontra d-divorzju. Però fl-aħħar mill-aħħar meta mbagħad il-poplu għamel referendum u għamel għażla, ma ħassejx li stajt nivvota favur, għax xorta fil-valuri tiegħi kontra, ma laqas ma jkelli nivvota kontra għaliex ir-realtà l-poplu għamel għażla li fid-demokrazija hija valur li tirrispetta. Inkella m'għandniex politiku, jekk ma nirrispettax il-prinċipji bażiċi ta' demokrazija, u allura ħassejt li jien m'għandix nostakola id-dħul ta' dik il-liġi. U l-messaġġ kien li astjenejt. Però x'weġġani f'dak id-dibattitu? Li s-soċjetà Maltija għax tara li l-Knisja għadha f'pożizzjoni ta' dominanza, għax ma taraħix bħala minoranza, ma tara bħala ma tistax titkellem. U allura meta niġu għal dawn l-issues, iżda l-Knisja tittalaq ħalqa. Meta l-Knisja għandha dover li titkellem. Anki meta l-politiku jitkellem jiġi Majjar, jiġifieri jinktib artiklu, niftakar kien hemm headline fit-Times idir li kien il-ħadd wara id-doluri. Tajjeb. U dak kien artiklu sħiħ li n-nies li marru għal purċissjonijiet tad-doluri kienu skandalizzati għax kien hemm xi kappellana f'xi purċissjonijiet u bdew jgħidu li rridu nitolbu biex id-divorzju ma jidħolx f'pajjiżna, il-Madonna qed tibki għax dieħel id-divorzju f'pajjiżna, bla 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 bla. U jiena ktibt artiklu u qatt. Ma għaliex in-nies li kienu għal dik il-purċissjoni skandalizzaw ruhom il qed jisimgħu dak il-messaġġ mill-kappillan. Xi pretendew? Il-kappillan jgħidilhom il-Madonna qed tifraħ għax se jidħol id-divorzju. U allura Tonio Fenek qalaħħa għax qed tidirlu l-Madonna. Mhux kemm id-darba għajruni fil-Parlament intax tidirlek il-Madonna. Ma naħsibx li terit lill-Madonna, naħseb huwa loġiku. Alla għandu set ta' prinċipji li għalinna li daw it-tajjeb għalikom, sax nimpretendu li Alla san bidluħ għax issa madhom xoġbu lilna, nista' ngħid ma japplikawx għalija għandi dritt. Ħadd m'għandu jikkundannani għaliex Ġesu l-ewwel wieħed li kien jgħid li l-prostituti se jitlu fil-ġenna qabel il-Farisej. Jiġifieri l-għażla tal-istat tal-ħajja tal-individu ma tiddeterminax mhux il-ġenna jew l-infern, dik hija ħaġa relazzjoni bejnu u bejn Alla. Tajjeb, u Alla ħares niġġudikaw aħna. Jiena għandi ħbieb li huma gejs, għandi ħbieb illi ma baqgħux fir-relazzjoni ta' żwieġ tagħhom u qegħdin ma' xi ħadd ieħor, ma jidhomx minnhom iktar ħbieb tiegħi għax ma tażlux li tgħixu il-valuri li naħseb li huma tajbin jien. Imma dak ma jnaqqas mid-dover tiegħi li jien fil-Parlament inqum u ngħid. Imma jien naħseb li hekk l-aħjar għas-soċjetà. Issa s-soċjetà tista' tagħżel għax demokrazija qegħdin mhux fil-Medjuevu u bejn l-isqof u s-sultan jekk le kien jaqtalu rasu, jiġifieri dini s-soċjetà li qed ngħixu fiha wara ħares ma kienx hekk, nkun ċar, jiġifieri id-demokrazija hija xi ħaġa tajba fiha innifisha. Però li nixtieq nara fis-soċjetà Maltija hu ir-rispett tal-opinjoni ta' kulħadd. Għaliex waqt li tkun liberali għandek dritt titkellem, jekk int meqjus dejjaqni tal-kelma konservattiv, għax ma qisniex konservattiv u naċċetta ħafna affarijiet. U midnab ukoll, ġifieri mhix qaddis laqqas, ġifieri ma jekk inti tesprimi valuri li huma aktar viċin dak li taħseb illi jitkellem fuq il-Vanġelu, allora inti m'intix kapaċi tissapara bejn l-Istat u l-Knisja. Jekk aħna qed ngħidu bejn l-Istat u l-Knisja, is-separazzjoni hemm trid tkun, mhux qed ngħid iridu jiżżewġu, ma jekk qed ngħidu il-valuri ta' Kristu ma jistgħux jitlu fis-soċjetà tagħna, allora nistgħu nagħlqu reliġjon. Ma għaliex relevanti, reliġjon fiex tgħixha, jekk mhux f'ħajtek. U allura din tibqa' ftit id-dilemma. Imma jiena 20 sena oħra m'għandix dubju li dan tip ta' argumenti jispiċċaw. Għax is-soċjetà Maltija in-nisrani jkun minoranza. Tajjeb dik hija l-vera evoluzzjoni li tiġi f'pajjiżna u
mhix biss ixxu tal-politiku, għaw jaxxu wkoll tal-Knisja fl-opinjoni tiegħi. Illi hemm aspetti fejn naħseb il-Knisja titħares ukoll lejn l-interpretazzjoni ta' ċertu aspetti tat-tagħlim tagħha kif dawn japplikaw jisiru iktar relevanti għas-soċjetà illi mhux ir-reazzjoni tkun għal dak il-messaġġ ta' u intom antiki imma li s-soċjetà tibda tara li isma' il-messaġġ nisrani u fl-aħħar mill-aħħar relevanti. Grazzi Tonio. Naħseb illi kull wieħed waħda minna aħna l-politiċi wkoll nafu għal liema responsabilità tħallna li hija rridu nġorru wkoll allura il-pis. U naħseb illi jekk nippruvaw naħarbu minn din ir-responsabilità naħseb allura nkunu qegħdin nitqu bina nfusna u b'dawk in-nies illi ovvjament morna nitolbu l-fiduċja tagħhom għaliex bħal kollox fil-ħajja kull responsabilità fiha l-pis terfa' u iva il-politiku wkoll għandu pis jerfa', però jafa x'ix daħal u allura irid jerfa'ha. Jiena sinċerament ninkwita l-fatt li ċertu valuri li għalija huma kardinali f'dak li nagħmel f'ħajti qed nirreferi għal valur tas-sewwa, il-valur tar-rispett u l-valur tal-verità jiena nistqar li jiena qed ninnota li f'pajjiżna pratikament sar qisu xejn mhu xejn, kollox jgħaddi, dak li nkunu konvinti li huwa sewwa jinqaleb rasu l-isfel u bħal donnu qisu xejn mhu xejn. Dan jottu koll anka għal mod kif tiġi interpretata deċiżjoni wara deċiżjoni anka fil-medja barra li ovvjament kif nafu għandha influenza kbira dwar fejn iridu mmorru minn issa il-qudiem. U jinkwitawni ferm ukoll għaliex jiġu momenti ħbib tiegħi nisqar magħkom illi toħroġ mill-Parlament letteralment demoralizzat. Meta jkun hemm diskussjonijiet li inti tkun konvint illi tkun tkellimt ma' nies illi forsi huma iktar esperti minnek f'ċertu oqsma, f'ċertu setturi, tkun konvint li dik hija sewwa li dak huwa l-verità, però mbagħad tisma' diskussjoni fil-Parlament tgħid imma din bis-serjetà. Ma possibbli li pajjiżna inbidel daqshekk malajr mill-lejl għan-nar u nerġa' nirrepeti il-frażi li bħal donnu qisu xejn mhu xejn. Jien għandi 42 sena. Però sinċerament nemmen li pajjiżna għadu mhux lest għal ċertu bidliet li qegħdin nesperjenzaw. U jiena bħala politiku nħossni obbligat illi kull mument illi kolli inwassal dan il-messaġġ. Jiena ninkwieta ferm meta nisma' politiċi u mhux qed nipprova assolutament nipponta subajna ħadd però kulħadd isegwi x'jgħaddi f'pajjiżna x'għadda u x'inhu għaddej f'pajjiżna. Jiena li nisma' politiċi the end justifies the means dik tinkwetani ferm. Il għaliex dan huwa statement perikolus ferm għal min qed f'pożizzjoni li jrid jiddeċiedi jekk hux gvern jew oppożizzjoni u allura naħseb illi verament pajjiżna qed nitilfu l-aktar valuri essenzjali illi pajjiżna tal-lum in-nies li qed ngħixu llum aħna obbligati ħbib tiegħi il għaliex il-ġenerazzjonijiet ta' għada se jkunu jafu lilna x'ħallejnielhom. Aħna llum obbligati għal dawk li ħallewlna in-nannit tagħna, il-bużnannit tagħna, però ninkwita ferm it-triq il laqabat pajjiżna illi nerġa' ngħid ma rridx impenġi lil nifsi hawnhekk illi jiena xi pampalun qaddis assolutament, però għandi kuxjenza waħda, għandi l-ħajja qasira u dejjem ukoll nipprova li qabel nitfrasi fuq l-imħadda, nipprova li ma nkun weġġajt il-ħadda kienar u jekk nista' nagħmel ġid bil-kappell żgħar kemm hu żgħir nipprova nagħmlu. Però u forsi aktar tard ukoll għad-domanda li għandna fl-aħħar inkun nista' nelabor ftit aktar ukoll fuq ċertu setturi partikolari li pratikament pajjiżna qed jinqaleb ta' taħt fuq. U nerġa' ngħid imma qegħdin nagħmlu xogħolna biżżejjed il-politiċi għaliex jiena ukoll ippermettu li jiena ġej mill-qasam tal-isports. U naħseb illi jekk ma tallimt xejn ukoll irrid ngħid illi hemm ċertu valuri illi huma identiċi illi jitilgħu fik fl-isports titgħallem waqt li inti tkun qed tipprattika dixxilpina sportiva kienet illi mbagħad tużhom fil-ħajja. Fl-isports taraf tirbaħ u titlef. Taraf tirbaħ, però ma tkunx arroganti. Għaliex kultant sforz tal-arroganza wkoll tasal biex tara kulħadd dubbien quddiemek u tieħu deċiżjonijiet li inti jidhirlek li huma deċiżjonijiet tajbin. Anke wkoll li titlef huwa valur importanti li inti taċċetta li titlef. Anke l-valur tas-sewwa li inti tilab
fil-parametri illi hemm regolamenti u l-inti tittoqgħod għalihom u naħseb illi anke hawnhekk il-politiċi obbligati li naraw illi aħna nimxu mal-valur tas-sew mar-regolamenti illi aħna tlaqna bihom. U allura ippermettuli wkoll illi ngħid illi lum in-nies aħna sirna bħal numri maqsumin f'pockets differenti, isiru s-surveys u mbagħad skont id-daqqa nisfnu. U naħseb illi jkun żball fil-waqt li tajjeb li wieħed jagħmel is-surveys mela le biex inti tieħu l-pols tal-poplu, biex inti tkun taf, però mhux biex tabbuża mill-pożizzjoni tiegħek biex allura d-deċiżjonijiet tiġi taqgħu tqum u nerġa' ngħid mill-ġid komuni u tieħu d-deċiżjonijiet għal dawk il-pockets ta' nies illi xin taħdem l-equation inti tasal għal riżultat illi inti trid tasal akkosta kollox. Għaddiju li tkun onest, għaddiju li tirrispetta, għaliex anke dan bibtiegħu huwa valur importanti rispett. Jiena ma niddejaqx ngħid għandi rispett hawnhekk għandi l-Onorevoli Godfrey Farrugia. Għandi rispett għaliex naf li għalkemm ġej mill-kamp oppost però għandu kuxjenza. Ir-raġel għandu huwa bniedem illi taqbel u ma taqbilx miegħu fuq suġġetti partikolari, però huwa bniedem illi l-kuxjenza tiegħu u l-valuri li għandu naħseb illi qatt ma tefaħħom wara. L-istess jottu koll anke għall-Onorevoli Marlin illi wkoll irrid ngħid u ma tiddejaqx Marlin illi l-impressjoni qabel ma sirt naf ovvjament minn fuq il-bankijiet tal-Parlament, l-impressjoni tiegħi fil-konfront tagħha kien wieħed totalment oppost u tallimt ukoll fil-ħajja illi tiżbalja li tiġġudika qabel ma tkun inti ovvjament għamilta mal-persuna. Però nasal ukoll biex nagħlaq dal-intervent b'żewġ battuti. Jiena ġiet f'idejja hawnhekk ukoll silta minn diskors apparti kwotazzjonijiet tal-Papa, però silta minn diskors li għamel l-Isqof Tawdex Mario Grek waqt il-konferenza organizzata mill-Fondazzjoni Nikol Kawki propju fil-Gżira Awċija ftit tal-ġranet ilu. U ovvjament l-Isqof Grek jagħmel aċċenn propju wkoll għal dan is-suġġett li qegħdin niddiskutu suġġett wiesa li nistgħu nibqgħu sejrin forsi għall-mument uħud minnkom naħsbu li qegħdin noħorġu barra mis-suġġett, però kollox jibqa' relevanti fil-kuntest li qegħdin niddiskutu. U ovvjament fost il-battuti li kwota l-istess Isqof Grek u mbagħad elabora fuqha kienet kwotazzjoni tal-Papa Franġisku. Forsi fil-waqt li nirrikonoxxi li anke l-Knisja għaddejja minn sfidi, però forsi l-vantaġġ li għandha f'dan il-mument partikolari il-Knisja aħna nagħmlu parti minnha illi hemm Papa illi verament qed jgħix il-Vanġelu, hemm Papa Franġisku illi qed jagħtina l-eżempju b'dak li jagħmel. U allura naħseb illi meta qalilna ir-realtà hija aqwa mill-idea, din hija frażi li oġbitni u rid naqsam magħkom ħbib tiegħi. Ir-realtà hija aqwa mill-idea. Għaliex jien nista' ngħid ħafna affarijiet biex nidher sabiħ magħkom hawnhekk u nista' ngħidilkom li ħanġib anything li tistgħu timmaġinaw biex nidher ħelu, però x'in nitlaq minn hawnhekk inkun naf illi dak li qed ngħid ma jista' qatt iseħħ. Però mbagħad għax insib ruħi taħt pressjoni, allura nasal biex ovvjament immur kontra dak li huwa sewwa, però fl-aħħar mill-aħħar biex nipprova nasal u nakkomoda il-ftit u mhux il-ħafna. Anke akkost li naf illi biex nakkomoda lilek jiena se nkun qed nagħmel ħsara l-firxa wies aktar nies. U allura ikun żballu kollu anke l-Papa tkellem fuq din illi meta wieħed jaħseb biss fih innifsu, għaliex l-egoizmu wkoll jilgħab logħba importanti, l-egoizmu kapaċi jitfak fi problemi li ma bħalhom. Forsi għal-moment kun tidher li inti għaddej fuq speed ahead, però ovvjament nafu wkoll sa fejn jista' jwasal. Allura biex nagħlaq ukoll dan il-ħsieb jiena il-fatt li meta insegwi wkoll anke dawn is-siltiet illi jiena samt magħkom ftit ħsibijiet verament ninkwieta ħbib tiegħi. U naħseb illi kemm il-politiċi fi kull wieħed waħda minnkom hawnhekk għandkom ir-responsabilità, għandkom l-obbligu mhux biss aħna l-politiċi, però intkom fuq il-postijiet tax-xogħol, intkom fil-ħwienet fejn tkunu qegħdin mal-familji tagħkom ma' wliedkom illi dan il-messaġġ jasal verament għaliex dak illi ħallewna mis-sirijietna verament jinsab meddet u jiena nħossni verament obbligat illi b'dover iktar minn kollox illi kull ċans illi kolli inwassal dan il-messaġġ. Fuq ċertu issues partikolari iktar tard ukoll inkun qed nidħol ukoll inkluż fuq suġġetti partikolari bħal huwa l-immigrazzjoni u suġġetti oħra li naf li aktar tard sa nitlu ftit fuqhom ukoll, grazzi. Jiena naħseb illi rridu naċċettaw illi qegħdin ngħixu f'soċjetà li qiegħda tinbidel. Soċjetà li qiegħda tinbidel. Missrejt ħafna lix
Għallu ħafna sħabi u ma nix noqgħod nirrepeti, però se ngħid żewġ sejjer, żara, illi biex se ngħidlek wieġeb quddiem in-nies, imma wieġeb fil-kuxjenza tiegħek. Darba ġie wieħed għandi, anzi kien ġie fi programm tiegħi, u għalli esperjenza tiegħu. Danna kien bġilda sewda, u ħarab u ġijaw Malta bħalissa u kontroversja kbira f'dan il-pajjiż illi dwar x'namlu b'dawk li għandhom ġilda sewda. X'namlu għandna nżommhom jew m'għandix inżommuhom. Ma ngħid episod ta' dan ir-raġel qedlu kif ġejt hawnhekk inti. Għalli jiena kont ħrabt mis-Sudan għaliex riedu jieħduni għall-gwerra biex noqtol lil ħaddieħor. U jiena ma rridx. Għalli kelli naħrab, kelli il-mara tiegħi jew tfajla ma nafx min kienet imma jidher li l-mara tiegħu kienet ħajkollha tarbija minn dan ir-raġel, però kien rid jitlaq għaliex ma rridx imur joqtol, ma rridx jieħu parti minn din il-gwerra. Ħarab spiċċa l-Libja u mill-Libja ġie hawnhekk. U dam jgħix u għadu jgħix hawnhekk għaliex ma jistax imur lura f'pajjiżu. Għalli jiena sakemm jiena ħrabt minn hemm għandi tifel. Qatt ma rajtu dat tifel jiena, għalli jien dat tifel qatt ma rajtu. Għallu qatt ma nista' mmur naraħ dat tifel għaliex jekk ħammur ġewwa pajjiżi dawn se joqtluni. Però jien dat tifel issa immaġina inti xi darba kellek tifel jew tifla u qatt ma trid tara. So forsi nibdew nsaqsu l-mistoqsija imma għaliex ġab lil dik it-tifla qabel iċ-ċirkostanzi hekk talbu, mhux se nsaqsik jiena x'tagħmel inti, ma ħalli fil-kuxjenza tiegħek. Għid kellu raġun dak jew ma kellux. Kieku jien x'kont nagħmel, dik l-ewwel storja. It-tieni storja ftaħt l-uffiċċju ġie wieħed għalli xtaqt inkellmek, qedlu għejdli. Jew ngħidli, jew raġel jew mara. Għatlu minn hawnhekk minn naħat, għalli noqgħod wara, għalli ma tantx noħroġ għaliex niddejjaq noħroġ. Il-problema tiegħu dak kienet problema kbira. Għalli jiena mara. Għalli imma x-xewqat tiegħi huma ta' raġel. Għalli u s-soċjetà ma taċċettanix. Għalli jiena fis-sajf niddejjaq noħroġ nom għaliex ma rridx nuri li jiena raġel, għaliex ftakar kont kellimt il-Godfrey fuqha, għatlu ismetlu dawna nistgħu ngħinhom il dawn in-nies. X'irrid ngħid jiena x'aħna faċli niġġudikaw, fimtu nix qed nipprova ngħid dana kien huwa mara, imma minn ġewwa huwa raġel. Jien se nagħmel da, se niġġudikat min ġabu raġel minn barra mara u minn ġewwa raġel, min ġabu hekk, min se jiġġudikah. Xed ejja ħalli flimkien. Għaliex issa jien bħala nisran il-dak li huwa bġilda sewda se ngħidlu le, m'għandekx dritt tara lil dak it-tifel tiegħek inti. Jien lil dak il-persuna illi mhux għaxritu, imma x'ġiek. Allura jien se niġġudikah għaliex huwa mara imma minn ġew huwa raġel u dak il-konflitt u min jaf kemm ibati, kemm dbati din il-persuna. U jien naħseb ejja ħalli nibdew għall-inqas ġejna hawnhekk ma nkunx ġejna hawnhekk għal xejn, immejja ħalli nibdew nifmu x'inhi l-politika. Ejja ħalli jiena meta niftaħ il-bib tiegħi ma ngħidx niftħu għall-laburisti biss, ma niftħu għal kulħadd, jiena ma noqgħodx ngħid naqdi ħillek għax laburist jew naqdi naħseb ma qed ngħid ħaġa xejn ġdida ma dan il-messaġġ inwasslu dejjem. Jiena meta nkun ir-raħal mhux l-ewwel darba li dħalt fil-każin tan-nazzjonalisti u kun hemm daw jgħidu li mela jien meta nħabbat il-bibin tan-nies ħanoqgħod ngħid mela dana ma nidħolx għandu għax nazzjonalist, dan għax laburist. Wasalna l-mument illi nibdlu l-mentalità. U kif se nibdlu l-mentalità? Nibdlu l-mentalità meta nkunu fuq il-medja aħna nitkellmu pożittivi, aħna rridu nkunu ta' kulħadd, imma mhux biċċajt, imma rridu ngħiduha bil-verità. Meta jien nikkritika, jiena ma nikkritikax lil sieħbi
għalih personali, imma għal dak li nemmen feħjena. Imma aħna xorta bejnietna ħbieb, xorta irridu nwaslu l-messaġġ u nibnu soċjetà tajba jekk aħna l-politiċi inwaslu l-messaġġ pożittiv. Jekk jiena se noqgħod ngħid isma' għax dak Tonio hekk, għax Marlin hekk, għaliex Robert hekk, le, ejja ħalli nkunu pożittivi, ejja ħalli nwaslu di mhux ta' xi enerġija pożittiva ta' ejja ħanwaslu messaġġi pożittivi, ejja ħalli fejn inkunu aħna verament inwaslu messaġġ pożittiv. U naħseb jien illi ħafna mill-problemi illi ġibna f'dan il-pajjiż naħseb ma niddejjaqx ngħid illi kenna sem importanti aħna l-politiċi. Ħafna minnkom ikbar minni, kemm hija differenti il-politika minn dak li kontu tarawha 40 sena ilu għal-politika li għandna hawnhekk illum. U naħseb jiena dan il-messaġġ irridu nwaslu għaliex illum qegħdin hawnhekk aħna. 10 snin oħra naħseb jiena żgur inkun irtirajt mill-politika u ġifieri ejja ħalli sakemm qiegħed fil-politika jiena nwassal messaġġ tajjeb u pożittiv ħalli għada u pitada ta' wara jridu isma' daw kienu l-veru politiċi. Nirringrazzjakom. Naħseb jiena il-Papa fil-fatt jinsisti li għandna nkunu pożittivi propożittivi qabel l-enerġija pożittiva ħarġa dik. U naħseb li jekk jagħmel fil-fattu u bħal mamlu anki l-isfijiet meta ħarġu dawk is-sitt punti viċi l-elezzjoni għall-Parlament Ewropew u qiegħda propju b'mod pożittiv u propożittiv. Jiġifieri aħna rridu naraw. Naħseb meta nitkellmu fuq in-nisrani fil-politika, in-nisrani min hu nisrani għandu jkun konvint u jgħix il-konvinzjonijiet tiegħu u l-valuri tiegħu anke fil-politika. Din l-idea li taqra ħafna mhix hawnhekk intqalet le, imma taqra ħafna fil-galzetti illi min hu nisrani għandu jissospendi il-valuri li jemmen fihom. Meta jiġi biex jagħmel deċiżjonijiet biex hu ma jimponix fuq ħadd ieħor, din kif intqal nismaħħa biss jien naqra biss fuq min hu nisrani. Aw xi ħadd li tismaħħa din fuq xi ħadd ieħor li għandu jissospendi dak li jemmen fih meta jasal għad-deċiżjonijiet, tingħad biss fuq min hu nisrani u tingħad biss ukoll din interessanti għal ċerti issues partikolari, għal oħrajn le. U pereżempju aħna la tisraqx, u xek, dik mandament ta' Alla. Xek, aħna nalmu li m'għandekx tisraq. U la bil-miftuħ u laqqas minn taħt m'għandekx tisraq. Ma ħadd ma jgħid isma' toċ timponi mandament ta' Alla fuq is-soċjetà. Hawn min ma jridx jaċċettah. Ħadd ma jgħid hekk, mhux hekk? Kulħadd jgħid l-istess. Fuq l-ambjent taħna nemnu li għandek tirrispetta l-ħolqien ta' Alla, eċetera. U hekk nagħlmu, ma ħadd ma jiġi jgħidlek isma' hawn min ma jridx jirrispetta ħallih. Tidqgħodx timponi l-valuri tiegħek fuq l-oħrajn. Allura f'ċerti issues ma jidħlux l-impożizzjoni fuq oħrajn iva. U din il-ħasra għax aħna għandna bżonn anke jekk ma naqblux ma ġara xejn. Aħna l-fidi meta niġu biex naraw anki xjott tas-soċjetà, ovvjament inti ma timponix prattiċi reliġjużi fuq in-nies, il-fidi ma tagħtikx programm politiku li trid iddaħħlu fuq in-nies dik le. Il-fidi tagħtik ċerti valuri li huma valuri umani li ġarok issaqsi x'inhu taġi tas-soċjetà, x'inhu tassew taġi tal-bniedem, x'jagħmel il-ħajja aħjar għal persuna llum. ċerti affarijiet se taqbel, fuq affarijiet oħra ma taqbilx ma nies oħra fis-soċjetà, imma għandu jkun hemm din il-libertà li wieħed jesprimi ruħu anke qiegħed fil-politika, il-valuri li jemmen fihom, għax ħaġa tolqotni din insejħilha hekk, tolleranza żero għall-opinjonijiet ta' ħadd ieħor speċjalment jekk ġej minn xi ħadd li jemmen. Issu dak jew dik m'għandhomx dritt jesprimu ruħhom. U dak ikun żball. Anki żball li għaliex aħna irridu nsaqsu kontinwament fid-deċiżjoni li qed nagħmel jiena. X'qed imexxini?
jekk mhumiex dawn il-valuri, x'qed imexxini? X'jaħsbu n-nies? X'taħseb il-maġġoranza? X'taħseb il-minoranza voċifera li għandha ħoss jew li għandha sej illum? Il-tendenzi x'qed imexxini? Jiena għandi nistaqsi nkun issa fil-politika jew mhux fil-politika, sta nkun fil-business, sta nkun f'kull kamp tas-soċjetà, irid nistaqsi x'qed imexxini. U dawk huma l-affarijiet li għandna aħna nitlu fil-fond u nitkellmu fuqhom illa li huma dawn il-valuri li għandhom imexxuna l qudiem fis-soċjetà llum. Sfortunatament peress li sar il-ħin, mhux se nkunu nistgħu nindirizzaw l-aħħar mistoqsija, ma nixtieq li nagħtu l-opportunità lill-udjenza biex jekk għandhom xi mistoqsija, xi kumment, nitlobhom iżommu ikunu konċiżi għax il-ħin qed jafas ħalli nagħtu ċans lil kulħadd biex jitkellem. U mbagħad nistgħu nagħmlu ir-rounding up fl-aħħar. Mela, fuq dak li intqal nixtieq niġbor ħafna fatti. L-ewwel ħaġa issemma li wieħed huwa nisrani qabel ma jkun politiku. Il-dalwaqt Beatu Fulton Sheen kien jgħid jiena Kattoliku qabel ma jien Amerikan, għasibora qabel ma jien Demokratiku u Repubblikan. Ġifieri huwa tajjeb illi l-politiċi jiftakru illi qabel kollox huma nsara. U xi tfisser li tkun nisrani? Da jgħidilna San Pawl stess fl-ittra tiegħu li tkun mhux ġast Kristu ieħor ma Kristu nnifsu. U hemmhekk hemm is-sejħa tal-politiku illi jsir qaddis, li jsir jissantifika ruħu permezz tal-missjoni tiegħu jissantifika anke s-soċjetà. Nixtieq niġbed l-attenzjoni dal-waqt ħan niċċelebraw fil-ġranet li ġejjin. Il-festa liturġika ta' żewġ qaddisin naħseb għall-politiċi huma rilevanti ħafna. Wieħed huwa San José Maria Escrivá de Balaguer u l-ieħor huwa San Tomás More. San José Maria f'waħda mid-diskors tiegħu jgħid ċar, hemm issues li huma opinionable, issues li huma temporali, u hemmhekk hemm dritt ta' opinjoni. Imma mbagħad fejn tidħol fidi u morali, nisrani jaħseb wara meta jkun fil-politiku u għadmin li jiddefendi l-verità, mhijiex kwistjoni ta' impożizzjoni, imma li niddefendu l-verità. Ħafna drabi sfortunatament jingħad diskors ta' Kristu għatu lil Alla dak li huwa talla u lil Ċesri dak li huwa ta' Ċesri, però niftakru li l-familja kif inhi rabta dejjema bejn raġel wieħed u waħda u raġel u mara waħda. U anke l-ħajja dawk jappartjenu lil Alla, Alla għamilhom, ġifieri aħna m'għandniex id-dritt l-istat illi juhu dak li ta' Alla. U għalhekk għand kelli riservi kbar meta sar referendum fuq id-divorzju, għax l-istat ma kellux laqas id-dritt li jagħmel xi ħaġa li mhux tiegħu, imma li huwa ta' Alla. U mhix kwistjoni ta' impożizzjoni, ma kwistjoni li għandna fid-dmir bħala Kattoliċi niddefendu l-verità. Cost what it may cost. Għandna l-eżempju sabiħ ta' San Tomás More illi biex jiddefendi l-indissolubilità ta' żwieġ dak l-iktar persuna potenti fl-Ingilterra wara r-re, mhux ġast biss tilef postu ma tilef il-karriera tiegħu ma anke tilef ħajtu, ġifieri xerredemu għal dak li jemmen. Ġifieri nixtieq li l-politiċi jekk verament ikun politiku nisrani iġib quddiem għajnejh dawn iż-żewġ figuri li l-festa liturġika tagħhom huma fil-jiem li ġejjin għaliex għandhom messaġġ tajjeb illi il-politiċi they keep in mind. Kif kien qalu l-Apostli, aħna rridu nobdu lil Alla qabel ma nobdu l-bnedmin. Kif kienet tajt Madre Teresa, l-kont finali huwa bejn Alla u bejnek u bejn Alla, mhux bejnek u bejn l-oħrajn. Ġifieri importanti illi fil-politika dejjem inżommu ruħna dawn il-kunċetti. Thanks. Jina l ħaġa nixtieq nuri l-apprezzamenti għaliex jina nafkom fuq it-television u qed narawkom ħafna differenti minn kif taslu għandna. U għalija u relief kbir, għax kieku fuq it-television naqsmu l-ħsieb l-idea, l-opinjonijiet isir b'dan il-mod, naħseb nagħtu l-ikbar servizz li tant jidher għal qalbkom. It-tieni ħaġa li laqtitni huwa kemm il-Knisja qiegħda fikom. L-erba' punti ħarġu ċari li l-Kristu żewġ affarijiet tagħna, number 1 għamel il-ġid, number 2 tmux kontra l-prinċipju tiegħek għax ma torqodx. Laqasik ħallik torqod.
jekk nħarsu lejn l-istampa Kristu msalla pal-prinċipju, mhux iħobbni biss, qed neċita daqsxejn ruħi. Għaliex għall-prinċipju tbati taraw kemm batejtu biex ħadtu deċiżjoni. Però nixtieq ngħidilkom ukoll hekk għalina hija diffiċli biex nieħdu deċiżjoni meta niġu biex nivvutaw, mhix faċli. Ġifieri ma naħsibx li hija tagħkom biss li tieħdu deċiżjoni fil-Parlament. Meta jien għandi dak il-vot qed ngħid isma' dal-poter lil min se nafdaħ jien. U se nafdaħ x'inhuma l-prinċipji tiegħi, jien għandi għall-qalbi l-edukazzjoni. Semmejt ħafna 4 sena jien għaddejt daqsxejn żmien fil-politika, ġifieri għax ikbar fl-età, però għandi għall-qalba fl-edukazzjoni. Kemm qed iwaslulhom dan il-messaġġ li okej, ħadtuhom il-vot, is it enough? It's not. Kif se ngħinuhom, kif se nedukawhom, kif se ngħinuhom ikunu il-ġid komuni, il-prinċipji, kif se massuhomlhom dawn l-affarijiet. Ħadd gost nismagħhom, il-question mark tew qed nagħmilha bħala challenge sabiħ, jekk hux qed jasal hemm barra. Dak il-inkwiet tiegħi. U forsi qed hawnhekk dak l-ispirtu tara ħammu l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli nhar il-Ħadd. Għad ħa noħroġ mir-rokna tiegħi u mhux imkien u ngħid xi ħaġa li ħafna drabi ngħidha waħdi għax ir-raġel jiġba jisma' kultant tgħidli. Lura qed ħammur forsi jismani xi ħadd, imma fir-rokna tiegħi qisu qed ngħid din ix-xewqa tal-Knisja li għal qalbi iż-żgħażagħ. Ġenna tal-art maħni se nkunu, però kollox jagħti hemm, għaliex mhux qed jasal. U naħseb din hija riflessjoni għal kull waħda minna forsi daqsxejn iktar għalikom għax li għandkom il-poter, għandkom iktar responsabilità. Meta jiena tajtek il-poter, tajtek ir-responsabilità f'dajtek. So meta tkun f'dak il-kwiet ma' Alla, f'dak is-solitudni jew quddiem il-kurċifiss, għandek l-isbaħ messaġġ li jista' jtik Alla u xekk u jgħidlek fejn qiegħed u jbirka u tmur torqod bil-kwiet, jekk l-affarijiet isiru kif għandhom isiru. Jiena nixtieq li lilkom ex-sħabi politiċi ma dejjem. Rridu narfu sewwa ma kemm napprezzaw il-valur tad-demokrazija. U rridu narfu id-demokrazija u l-libertà kemm huma valuri kbar. Però jiena naħseb noqogħdu attenti li ma mmurrux inkunu qegħdin innaqsu l-valur tad-demokrazija meta quddiem ukoll l-istess demokrazija u dritt tad-demokrazija anke jekk wara referendum u forsi s-soċjetà sa tibda tuża l-liġi tar-referendum iktar spiss għal ħafna affarijiet, ma mmurrux l-istess liġi tar-referendum tnaqsilna mid-dritt tal-libertà u tnaqqas lilkom mid-dritt tal-libertà bħala politiċi meta tiġu biex tiddeċiedu. Huwa l-għażla tagħkom. Il-priorità fejn sa tpoġġuha fil-prinċipju kif qalet is-Sinjura jew inkella lid-demokrazija. U jekk id-demokrazija lilek bħala politiku għandkom dritt fundamentali bħala bnedmin, dritt fundamentali li tiġdu għal dak li temnu fih, imma mbagħad id-demokrazija sa tagħqilkom ħalqkom biex tiġdu għal dak li temnu fih. Kemm id-demokrazija allura hija l-valur veru tal-libertà. Għax il-valur tal-libertà mhux suppost joħnoq id-dritt fundamentali li inti tixed għal dak li temmen fih. U jiena meta kont fil-Parlament u vvotajt kontra r-rieda tal-poplu li fil-maġġoranza der li fil-referendum ried id-divorzju, ma għamilta bl-ebda disrispett lejn ir-rieda tal-maġġoranza, imma għamilta bl-ogħla rispett lejn id-dritt tal-libertà li bħalma kellu l-individwu fil-libertà tiegħu li fil-referendum jivvota iva jew le, jien bħala politiku bil-free vote kellu wkoll l-istess libertà li niddeċiedi iva u le, imma illa għaliex emmint fid-demokrazija li jiena d-demokrazija u ċoe allura ma kellix id-dritt toħnoqni id-dritt tal-libertà u l-espressjoni ta' dak li nemmen fih jien. Ejja noqogħdu attenti. Il-prioritajiet fejn se npoġġuhom. U jekk irridu nieħdu ħsieb li nagħtu valur lid-demokrazija u nieqaf f'dan il-punt,
mal-valuri m'għandux ikonna kompromessi. Għax bl-istess mod li daħal id-divorzju, għada pitada fisem id-demokrazija jista' jidħlu ħafna liġijiet oħrajn. Lillum intom kollha taqblu li m'għandhomx jidħlu, imma meta jiġu biex jidħlu ma jidħlux għal raġunijiet taqtil bħal mod l-abort, imma jista' jidħol għal raġuni li kull mara għandha jkollha dritt fuq is-saħħa tagħha. L-Amerika ma jgħidux abort, imma meta smajt il-mara ta' Obama titkellem fuq id-dritt tal-abort, ma qalitx l-abort il-qtil ta' tarbija fil-ġuf, qalet on the woman's right for her health. Id-dritt tal-mara għal saħħitha. U imkien ma tissemma il-qtil ta' tarbija fil-ġuf, mela jonqodu attenti minn issa li jkollna idea ċara mal-elettorat u mal-politiċi li fl-aħħar mill-aħħar x'għandu jkun il-prinċipju fundamentali. Aħna se nagħmlu kompromessi mad-demokrazija jew se nagħmlu kompromessi mal-valuri tagħna. U għalhekk naħseb kienet f'waqta il-mistoqsija tal-aħħar li għadha kemm kienet ġiet mistoqsija u ma naħsibx li kien hawn risposta ċara. Intom se jkollkom il-kuraġġ li dak li temnu fih bħala nsara tixdu għalih fil-Kamra tal-Parlament jew sa tifqu verament temnu dak li tixdu għalih fuq l-għadba mbagħad terġgħu toħorġu tajdu s-saħna nemnu. Grazzi. Issa nistgħu ngħaddu rounding up l-kummenti konklużivi tagħkom. Ir-reliġjon tagħna jekk ta' Sara hija kollha intiża mhux biss biex tagħti u tipproteġi il-valur tal-ħajja, imma biex tħalli lil dik il-ħajja, lil dak l-individwu jifjorixxi jilħaq il-milja tiegħu b'mod illi jkollu l-ferħ ta' dejjem, illi jkun bniedem sħiħ li jgħix f'bilanċ u f'armonija kemm man-nies ta' madwaru kemm mal-ambjent ta' madwaru. Mela biex inwieġeb jew biex nipprova nserraħ moħħ Edwin, u għandu raġun, l-argument huwa qiebes, diffiċli, u nistgħu nqattaw ġranet sħaħ niddibattu għax the demarcation line bejn demokrazija u li naslu għal totalitarjanizmu li xi ħadd x'imkien jieħu d-deċiżjoni tal-kulħadd għax dawk huma l-prinċipju li nimxu magħhom, it is a very thin line. Però jekk aħna nimxu fuq ir-reliġjon tagħna x'tallimna l-ikbar rispett, ħobb lil lajrek bħalek innifsek, jien naħseb dik hija gwida biżejjed biex aħna nixtarru bir-reqqa b'mod miftuħ imma bi prinċipji sodi dawk id-deċiżjonijiet li ħajġu qudiemna biex aħna niddeċidu fuqhom. Naħseb nerġa' nsemmi l-ħajja ta' Ġesu Kristu, di selflessness, Alla ħares tkun marbut ma' siġu tal-Parlament. Min ikun marbut ma' siġu tal-Parlament? Min il-politika għalih issir ħajtu no matter what? Min mhuwiex lest li jitlaq dak is-siġġu, allura jagħmel kull kompromess, hemmhekk politiku mitluf. Imma jekk aħna dak is-siġġu tal-Parlament nagħmlu użu minnu biex nuża il-kelma daqsxejn ħarxa biex nesprimu r-responsabilità li n-nies għafdaw lilna bl-iktar mod li ħatnixxi l-ġid, li ħatmexxi l-ġid, allura hemmhekk aħna faċli nieħdu l-ħajja ta' Ġesu Kristu u anke tal-Apostlu, però jiena dejjem insemmi lil Ġesu, lis-selfness tiegħu, il-ftit ma kiteb xejn għax meta kiteb Ġesu mal-art tħassru dak il-ħin. Ir-rapport tagħha ieħor. Però jekk tara l-beatitudni tiegħu, il-kliem tiegħu dawk kwalija huma l-qafas ta' politika li żgur li ħadd irrendi il-persuna, il-bniedem aħjar. U għalija, jekk nimxu ma' dawk, manna prinċipi li nistgħu nkunu moħħna mistrieħ li kull deċiżjoni li ħanieħdu tkun imsaħħa fuq prinċipi ċari u sodi. Ħanaqbad ftit mal-punt tiegħek Edwin, ovvjament huwa punt diffiċli ħafna illi wieħed ikun daqshekk kategoriku fuq fejn. Għaliex ir-realtà l-issues kollha li ndiskutu huma livelli differenti ta' issues morali, mhux kollha l-istess livell. Ġifieri jekk titkellem fuq issues bħal huma l-qtil, l-abort, l-awtanasja. Kif għattajjeb inti meta jitlu ħafna drabi jitlu b'ħafna ħniena, ma jitlux b'sens ta' ekku, jiġri jidħol is-sentiment. U argument li qed jintuża ħafna anki fil-bidliet li qed naraw li għandna tajjeb indaħlu ċertu liġijiet mhux għalik għal ħadd ieħor jaħasra.
Ma tix tuża mhux għalik għal ħaddieħor. Imma b'dak l-argument ndaħlu kollox. Għaliex ma ndaħlux żwieġ bej raġel u ġiex nisa jew ġiex irġiel u mara. Jew, ekku, ġifieri b'dak l-argument, b'dak l-argument, tista' tneħħi ma toħloqx problema lili. M'għadniex ninkwita jien. Imma b'dak l-argument ir-realtà s-soċjetà tista' tmur fl-estremi. Iġveri l-politiku fl-aħħar mill-aħħar għandu dritt. Aħna qegħdin hemm biex nagħmlu soċjetà tajba, ġusta, ekwa, ftit tkellimna hawnhekk sfortunatament u naħseb dal-Papa qed jipprova jibgħat lill-politiċi dal-messaġġ, imma ftit qed nifhmuh, mhux qed nitkellmu biżejjed fuq il-ġustizzja soċjali, fuq il-ġlieda kontra l-faqar, il-ġlieda kontra l-inġustizzji fis-soċjetà. Fil-fatt kien hemm moment fil-bidu tal-pontifikal tiegħu għamel kumment għal ħafna qisu skandalizzhom u qal hemm bżonn nifqu il-fissazzjoni li qisna niddibattu biss fuq l-ixxus tal-gejs u nibda nitkellmu fuq affarijiet oħra. Għaliex is-soċjetà għaddejja minn vera problemi hawn nies fis-soċjetà qed ibaqtu. Tajjeb waqt li aħna l-politiċi medji nitkellmu fuq affarijiet ma importanti wkoll għas-soċjetà, ma mhux l-affarijiet fundamentali li vera għandhom bżonn in-nies li qed isofru inġustizzja, li għandhom għaddejjem il-faqar, li għaddejjem minn problemi. Tajjeb ġifieri kultant irridu noqogħdu attenti li qisna ma nispiċċawx il-valur insari huma biss fuq dawn l-issues. Il-verità l-valur insari aħna qegħdin hemm bħala insari biex nagħmlu soċjetà aħjar, iktar ġusta, iktar qalba ħanina, li tagħti l-opportunitajiet issemmit l-edukazzjoni mis-sinjura, tajjeb li nagħtu l-vera edukazzjoni li tfal għandhom bżonn, jiġifieri ir-rwol tagħna fil-politika u ħafna iktar wiesa' milli sempliċiment kif se nivvutaw fuq l-ixxu tad-divorzju jew fuq l-ixxu tal-gejs jew l-adozzjoni ta' tfal mill-gejs, tajjeb naħseb dik kienet fost l-iktar issues preokkupanti. U allura naħseb il-politiku ma jistax jaħrab minn din ir-realtà, għaliex fl-aħħar mill-aħħar u di anke l-Knisja stess tallima, anki jekk hemm liġi illi dieħla fil-pajjiż li fundamentalment kontra it-talim nisrani, u għall-obbligu tal-nisrani li jagħti l-kontribut tiegħu f'dik il-liġi biex jagħmilha kemm jista' jkun iktar lejn dak li tħoss li huma l-valuri iktar ġusti. Reċentament kellna sim ta' esperjenza ma' persuna li involut anke fuq livell ta' Parlament Ewropew, Maltija, Assis li jitkellmu fuq ix-xus ta' etika, ta' bioetika fuq livell Ewropew. U l-Ewropa ħadet deċiżjoni politika li tajt li fil-programm ta' riċerka tagħha taċċetta ċertu esperimentazzjoni li ssir fuq embrjuni li għall-Ewropa preċedentement kienet ma tistax u issa fetħet li tista. U talbet il-dan il-komitat etiku li fihem ukoll assisin li joħorġu bil-parametri. Daw daħlu f'dilemma l-assisin, għallu kontra, aħna kattoliċi tmur kontra. Pero meta anki huma tkellmu ma minn gwidhom fil-Knisja, uffiċjalment, il-gwida kienet l-Unjoni Ewropea dik id-deċiżjoni politika ħadita jekk int titlaq, dak li sa joħroġ sa jmur fl-estrem, għax sa jkunu biss ix-xjentisti illi sa jitkellmu u allura jista' jkun li daw iktar huma interessati fir-riċerka milli fl-aspetti tal-etika, inti tibqa' hemm biex fl-aħħar mill-aħħar toħloq dak il-bilanċ biex id-deċiżjoni finali ma tmux fl-estremi, imma almenu ikollha parametri illi irrenduha iktar aċċettabbli. Xorta moralment jista' jkun għalik mhux aċċettabbli, imma hija iktar aċċettabbli milli kieku ħallejta titlaq għar-rasa, u għallura naħseb ir-rwol tagħna bħala politiċi għax inkella ma nifqux x'tantu suġġett kbir da. Ngħidu ħafna veru, ħana kif qed jgħid l-Onorevoli. Ejjena mhux sandum, però tkellimna fuq diversi issues ovvjament nerġa' nagħlaq bil-valuri jiena ma kontx fil-Parlament meta ġie diskuss is-suġġett tad-divorzju, però kont ftit tal-ġranet ilu meta għaddiet il-liġi tal-Unjoni Ċivili. L-Unjoni Ċivili li ingħatat interpretazzjoni mod però x'in kienet fuq il-karta kienet ferm differenti minn dik forsi interpretazzjoni kienet. U jiena sinċerament nista' niddikjara li kont paċi mal-kuxjenza għaliex meta ġejna biex nieħdu dik id-deċiżjoni anke bħala grupp jiena derli li fil-waqt li nirrikonoxxi għax ftit tal-ħin ilu jiena qatt ukoll illi s-soċjetà Maltija qed tiġri l qudiem u forsi maħniex lesti għal kollox. U kien propju dan il-ħsieb ukoll għaliex dik il-liġi partikolari
kella żewġ naħat tal-munita, kella il-kwistjoni tal-żwieġ ċivili u naħseb illi hemmhekk ukoll wieħed irid jifhem illi kien hemm commitment ukoll anke fiż-żewġ programmi elettorali, però fejn daħlu it-tfal, allura hemmhekk aħna kellna wkoll l-ispjegazzjoni tagħna għaliex morna għal dak ir-raġunament li ma naqblux fejn jidħlu l-adozzjoni ta' tfal u li tikunu iktar diskussjonijiet. Però irrid nispiċċaw wkoll bil-ħsieb ta' tfal. Naħseb it-tfal kull wieħed waħda minna huma l-eżies tagħna u jiena ġibt ritratt ukoll hawnhekk, ritratt li forsi rajtuh dan ir-ritratt diversi drabi. Jiena poġġejt ukoll diskussjoni fil-Parlament meta l-ixju kienet qed tara min jaf kemm hawn bħalhom bħalissa dawn it-tfal illi ovvjament mhix għażla tagħhom, però dawn qegħdin jissiltu fil-baħar viċin tagħna biex forsi jsibu futur aħjar. Aħna qegħdin hawnhekk fil-kumdità ta' darna, fil-kumdità ta' pajjiżna, illi rridu nagħtu futur aħjar lill-ġenerazzjonijiet li ġejjin. U allura dan huwa wkoll l-obbligu tagħna u nerġa' ntenni bih fuq illi ovvjament iridu kull pass li nagħmlu naraw illi għal dawk li ġejjin warajna sa nkunu qegħdin tuhom ukoll ambjent aħjar. Però fejn tidħol il-ħajja ukoll naħseb li pajjiżna li lin mill-abort għaliex għadna ma tħallniex ukoll fuq dak is-suġġett, però għaddejja ukoll realtà f'pajjiżna u ħbieb irrid naqsam magħkom għaliex l-obbligu mhux tagħna l-politiki biss li nitkellmu. L-estremiżmu li għandna bħalissa għaddej anka rajna u nispiċċaw wkoll b'xi ħaġa fattwali l-aħħar lezzjoni li kellna tal-Parlament Ewropew fejn numru mhux żgħir ta' Maltin taw il-fiduċja tagħhom inti għadt li kien diffiċli għalik sinjora ħadd gost nisimgħek ovvjament il-min sa tagħti il-poter. Però hemm barra hemm ammont ta' nies, ammont ta' Maltin mhux żgħir illi dawn ivvutaw għal persuni partikolari li jiena nitkexkex illi nisma' statements illi ovvjament imorru fid-direzzjoni l-ħażina b'kummenti li huma depreġattivi bla dubju ta' xejn lejn il-persuni bi bżonnijiet speċjali, persuni bi bżonnijiet speċjali u anka fuq l-immigrazzjoni. Jiena naħseb li l-valur tal-ħajja għandna nirrispettawh dejjem u kullimkien kemm qabel it-twelid kif ukoll anka fit-terminu fil-proċess ta' kull wieħed waħda minna tal-ħajja tagħna. U allura ejjew li dak li huwa responsabilità tal-politiċi tajjeb li tiġbduna l-attenzjoni, tajjeb li żommuna ondi alert biex aħna nkunu hemmhekk u nagħtu l-messaġġ tagħna biex nedukaw il-poplu biex nippruvaw nwaslu messaġġ pożittiv, però kull wieħed waħda minnkom ukoll għandkom l-istess dover ħbib tiegħi biex il-messaġġi li jridu jaslu hemm barra biex ovvjament għadha pitada jkollna ġenerazzjoni aħjar anke fuq dan il-livell ejjew ħalli kulħadd jagħmel il-parti tiegħu. Grazzi. Jiena inħoss li l-ħajja konflitt kuljum. Ftit tal-xurilu mort l-Etjopja jiena u samt esperjenza ma daw it-tfal li jbatu il-ġuħ. U fil-kwiet u fis-Skitta Kabarti meta kontri u ma t-teqasib ċadina. Bdejt ngħid jien ma nistax nifhem kif għandek dawn in-nies qegħdin ibatu u mbagħad għandek nies oħrajn anke l-istess knisja u li forsi ngħid bħal da żmien ġejjin il-festi kulħadd jiġbor biex il-lampir ikun tal-fidda u tad-deb. Ma nistax nifhem jiġifieri anke jien il-koll il-konflitti. Jiena ma nistax nifhem anke jiena ngħid kif kelli mmur il-ħabs u nżur politiku li kien fil-bankijiet u kien il-ħabs. Jew kif saċerdot li niftakar kont nitkellem miegħu u kien il-ħabs. Ġifieri id-dinja qiegħda tinbidel. Aħna ma nistgħu nikkundannaw lil ħadd, ġifieri jien mhux se nikkundanna lilkom u qas intom tikkundannawx lilna. Però se nispiċċa x'kien jgħid Sant Awustin. Ħobb l-Alla u għamel li trid. Il-lejl ittajjeb il kulħadd. Naħseb li s-soċjetà qed tinbidel hija xi ħaġa li aħna lkoll narfu. L-importanti huwa però li ma nsejħulux dak kollu li jsir progress soċjali, bħalma taqra diversi drabi. Ġifieri mhux kull ma jsir huwa progress soċjali biex ngħid issa għall-politiċi u hekk l-iktar qed ngħid in ġenerali, anki tende il għaliex hawn intqal pereżempju anke li fuq l-abort hawn konsensus fil-Parlament. Mhuwiex dak il-konsensus fil-kummenti li taqra fuq l-internet fil-comment boards mhux hemm dak il-konsensus, hemm l-argumenti kollha diġà biex jiġi aċċettat.
Jiġifieri l-argumenti li tisma', allura naħseb jiena huwa importanti ħafna li aħna narfu l-ewwel nett jien ngħid l-issue prinċipali hi l-valur tal-ħajja. Tal-ħajja mill-bidu net tagħha fil-konċepiment sal-aħħar, anke fix-issues tal-eutanasja, dana l-ewwel punt li semmew l-isfijiet dik l-istqarrija viċin l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, tal-ħajja wkoll, jiġifieri l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem anki fejn jidħlu nies ta' kulur ieħor ta' razza oħra, tajjeb illi tal-mistħija il-kummenti li jkun hemm u li jaċċettaw li jpoġġuhom f'isem il-libertà tal-mistħija, kummenti li jkun hemm fuq in-nies li sejħa xi ħadd ħmieġ, tajjeb, hija tal-mistħija. Ma sejħa ħadd u min hu. U għalhekk naħseb illi aħna importanti ħafna anke bħala ansara, dan huwa mod kif ngħixu dak li nemmnu l-valur li nemmnu. Illi aħna naħdmu tassew għar-rispett tal-ħajja mill-bidunet tagħha sa tmiem tagħha manki tul iż-żmien dak kollu li jgħin biex il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem ikunu rispettati u dan ikun għalina ta' sodisfazzjon min qiegħed fil-politika ta' sodisfazzjon kbir li qed jagħmel dan is-servizz li hu servizz ta' min japprezzah kif qed fil-bidu nispiċċa fl-aħħar u ngħid punt li semma l-Papa dan l-aħħar, Papa Franġisku, meta kien qed ikellem fil-pjazza il-diversi tfal u żgħażagħ assoċjati mal-isport għalilhom toqgħodux tilagħbu l-ħin kollu fuq id-difiża, fid-difens, ilagħbu f'kull aspett tat-tim, anki fl-attakk. Tintefgħux il-ħin kollu tiddefendu u din tot ħafna għal kull nisran u nisranija u ħafna wkoll għal kull min involut fil-politika bħala nisrani u nisranija. Grazzi ħafna. Grazzi mill-ġdid tal-li attendejtu għal dat dibattitu lill-panel, lilkom bħala udjenza u issa ngħaddi l-kelma tal-aħħar lill-Sur Farrugia. Jiena mhux ħanżomkom ġa skużawna li biżna l-ħin, imma mal-politiċi bil-fors, ġifieri kollha jitkellmu ħafna. Jiena xtaqt l-ewwel nett nirringrazzjakom ħafna tal-attendenza. Jekk ma nilħqu xejn bil-kontenut li jiena ċert li ġalħaqna ħafna, però xtaqt nesprimi li qalet is-Sinjura. Jiena dawn il-konferenzi dan huwa t-tielet waħda li qed ikollna nippruvaw nippropagawhom permezz tal-internet. U rċevej diversi kummenti li qalet eżatti kelma f'kelma Sinjura. Kemm rajthom differenti. U jiena din nixtieq li forsi li jekk irnexxinna permezz ta' dawn il-laqat nilħqu din illi nuru illi dan l-affjattament li jkun hemm ta' diskussjoni u kollox li ħafna drabi forsi hemm barra mhux dejjem jidher. U naħseb jgħin ukoll biex tonqos ħafna ċertu firdiet, jiġifieri polarizzazzjoni bħalissa bil-forsi għandna tmur fuq il-futbol, jiġifieri bħal da żmien. Anzi napprezza li qegħdin hawnhekk jiġifieri illum. Imma dan huwa l-iskop tagħna. Grazzi ħafna għandi tifkira żgħira ħafna, semmejna ħafna l-Papa. Grazzi ħafna, onorevoli, l-aħħar eżortazzjoni apostolika tal-Papa Franġisku, il-Fader Joe. Grazzi ħafna. Huwa hemm erba' ħsibijiet ċerti li jgħoddu ħafna lina wkoll. Inselmulkom u nagħtukom lejla tajba.